Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Borg saħaq fuq il-ħtieġa urġenti ta' soluzzjonijiet tanġibbli ta' paċi fil-Lvant Nofsani waqt li kienet jieħu sehem fil-laqgħa tal-Kunsill tal-Affarijiet Barranin fi Brussell it-tnejn filgħodu. Il-Ministru appella lill-komunità internazzjonali biex tkompli tinsisti għal waqfien mill-ġlied immedjat f'Iżrael u l-Palestina bħala l-uniku triq biex tintemm din it-traġedja umana, kif ukoll bħala pass effettiv il quddiem għal ħelsien tal-ostaġġi kollha f'Gaza u żieda fl-għajnuna umanitarja lill-familji Palestinjani. U enfasizza l-importanza li l-Awtorità Palestinjana tingħata l-appoġġ biex issaħħaħ ir-rwol strumentali tagħha fiż-żamma tal-istabbiltà fir-reġjun. Waqt il-laqgħa ta' tnejn il-Ministri tal-Affarijiet Barranin tal-Unjoni Ewropea laqgħu wkoll ministri mill-Qatar, l-Arabja Sawdija, l-Eġittu, il-Ġordan u l-Emirati Arab Magħquda, kif ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Lega tal-Istati Arab għal bdil importanti ta' tarif dwar l-aħħar żviluppi fil-Lvant Nofsani. Dwar il-Lvant Nofsani kellna laqgħa ma' numru ta' ministri mid-dinja qarbija fejn hemmhekk jiena wkoll fakkart kif il-pożizzjoni ta' Malta ilha ċara kemm fil-ħidma tagħna hawnhekk fi Brussell iżda wkoll anke fil-Kunsill tas-Sigurtà ġewwa New York fejn Malta qed isservi bħala membru matul dawn is-sentejn. Sessjoni separata l-Ministri tal-Affarijiet Barranin tal-Unjoni Ewropea ddiskutew ukoll il-gwerra fl-Ukrajna bil-parteċipazzjoni tal-Ministru tal-Affarijiet Barranin Ukren Dmytro Kuleba. Aħna nittamaw illi din il-formula tal-paċi tkun abbraċċata minn kemm jista' jkun pajjiżi sabiex tinstab soluzzjoni f'dak li għandu x'jaqsam il-gwerra fl-Ukrajna. Waqt l-intervent tiegħu il-Ministru Borg irrefera għas-summit tax-xahar id-dieħel dwar il-paċi fl-Ukrajna li se jittella fl-Iżvizzera u ħeġġeġ l-istati membri biex jibdlu dan l-avveniment fi pjattaforma effettiva għal negozjati li jistgħu jtemmu l-gwerra fuq il-bażi tal-Karta tal-Ġnus Magħquda.